Liebes flok koranġo u ġins ċar. Joseph Gallia ta' 58 sena minn Ħaltarxien ammetta quddiem il-Maġistrat Nivella l-akkużi kollha miġjuba kontrih. Gallia li barra l-awla kien akkumpanjat mill-mara tiegħu u ż-żewġ uliedu rema l-kelba boxer il-ħamis fit-8 ta' filgħaxija u nstabet 12 siegħa wara. L-ispettur Fabian Fleri li mexxa l-prosekuzzjoni qal li Gallia ħalla lill-kelba ġimgħa marida u l-ħamis filgħaxija flok ħadan tabib tafaħħa f'karretta u mill-birgu ġarra l-Kalkara. Il-prosekuzzjoni fakret li fl-1988 huwa kien diġà nstabħati u mmultat 25 lira Maltin tal-sena ta' qabel kien ta' bissiq lill-kelba. Il-Maġistrat ikkundanna lil Gallia 9 xhur priġunerija, sekwestru taż-żewġ tiklib li għandu bħalissa u multa ta' 20,000 euro. Fl-unika reazzjoni dwar il-każ, Gallia li jaħdem bħala watchman mal-gvern qal li m'għandux flus biex jitma' l-familja tiegħu. Għalkemm Gallia appella mis-sentenza huwa xorta ntbagħat il-ħabs ta' Kordinsa mad-Dipartiment tal-Animal Welfare jieħu kont ta' saħħet iż-żewġ tiklib li baqa' fid-dar. Dan kien it-tieni każ ta' moħqrija tal-annimali fi żmien sena. F'Ġunju li għadda l-Fred Vella kien instabħati ta' moħqrija fuq il-kelba Star u weħel multa ta' 10,000 euro u sentenza ta' 3 xhur priġunerija. Dakinhar il-Qorti ta' Malta kienet ġiet ikkritikata bil-kbir minħabba li l-pena mogħtija kienet waħda baxxa.